jkun magħmul minn 10 rappreżentanti minn fejn l-iktar emigranti Maltin, illum ma tantx tużaw għal-kelma emigranti, illum għalina Maltin razza waħda hemm uħud joqogħdu Malta u uħud joqogħdu barra minn Malta. Ma l-iktar naturalment se jkunu mill-Awstralja, l-Awstralja mal-150,000 Malti. Imma wkoll mill-Istati Uniti tal-Amerika, l-Kanada, r-Renju Unit u l-Ewropa. U hemm fil-liġi li kwalunkwe liġi li tgħaddi mill-Parlament Malti u kwalunkwe miżura tal-Gvern li b'xi mod tolqot l-interessi tal-Maltin ta' barra, irid jiġi konsultat dal-Kunsill. Ġifieri hemm l-impenn tal-Gvern li di mhix kwistjoni tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru biss jew tal-Ministru ta' Affarijiet Barranin biss, imma kull Ministeru fil-Gvern f'kull ħaġa li jagħmel irid iżomm quddiem għajnejh l-interessi wkoll tal-Maltin ta' barra. Ma ninsewx illi qabel ma tela dal-partit fil-Gvern ma kienx teżisti ċittadinanza doppja, ġifieri inti malli ssir ċittadin Awstraljan kont awtomatikament titlef il-passaport Malti tiegħek. Bis-saħħa tal-liġijiet li jagħmlu gvernijiet nazzjonalisti illum kull Malti illi jakkwista ċittadinanza ta' pajjiż ieħor ma jitlifx iċ-ċittadinanza tiegħu. Tajna ċittadinanza Maltija aħna lura lil kull min kien tilifha fil-passat biex jakkwista ċ-ċittadinanza ta' pajjiż ieħor.